Fewħ mek. Sadun ijeton. Ekkon. John, qed tismani? Qed tismani? Kemm John qed jitkessaħ. John. Hello, testing one. Hello. Hello, hello. Mulej, iftaħli xoftejja. U fommi xandar it-tifħir tijek. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena il-mulej, ħanajtu bil-ferħ l-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nerstu quddiemu bana tarat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Għaxalla kbir u il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejh huma l-qijan tal-art,
tiegħu mal-qċaċet tal-għolijiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u nixteħtu qudiemu. Arku btejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meribaħ, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlieft fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Xemx divina tal-ġustizzja, int witrot jum ġdejt fuq artna, keċċiswiet u dlam ta' moħħna, reġġa d-dawl għal-ħidma xirqa. Bħalma tajtna żmien it-tajjeb, imla wkoll bl-indiem għal-qalbna, biex tjubitek lejk id-dawwar lil ħatjin li ħnintek tader. Minnek nistennew il-grazzja biex b'takkis mill-qoħ minn rajna, nifdu d-dejn li bieħ tabbejna bil-waqat u l-ħażen tagħna. Għaliex risa il-jum tiegħek li feħint se ġeddet kollox u nixtiequ nħejju ruħna għal ferħ kbir tas-saltna tiegħek. Lilek Trinità ħanina, b'wiċċna fl-art il-koll inqimu, ġeddet fina l-qalbna niedma biex nagħmlulek għanja ġdida. Amen. Amen. Inxandru fil-għodu it-tiba tiegħek mulej u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Tajjeb li nfaħru il-mulej li nannu lill-ismek int il-oli. Inxandru fil-għodu it-tiba tiegħek u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Fuq l-10 kordi u fuq l-arpa u bid-daq taċ-ċetra. Għax inti mulej ferraħtni b'emilek, għalem li d-dejk jiena nanni bil-ferħ. Kemm huma kbar mulej l-emejjel tiegħek, kemm huma għolja ħsibijietek. Il-bniedem bla moħħ ma jarafhomx u l-iblaħ ma jifhimhomx. Imqar jekk iħaddru bħal ħaxix il-ħżina u jwardu dak kollha li jagħmlu l-ħażen. Il-koll qatt jinqerdu għal dejjem, imma inti mulej għal dejjem fil-għoli. Għax l-dewwa tiegħek mulej, l-dewwa tiegħek jintilfu, jitferxu bħal dak kollha li jagħmlu l-ħażen. Imma li daqs gendus saħħaħtni, sejti fuq sawabt li fuqi. Għajnejja jaqgħu fuq l-dewwa tiegħi, widnejja jisimgħu bit-telfa tal-ħżiena li qamu għalija. Il-bniedem ġust bħal palma jħaddar, bħal ċedru tal-Libanu jikber. Imħawlin f'dar il-mulej, iħaddru fil-priħi tat-tempju ta' Alla tagħna. Sa fix juħitom il-frott jagħmlu, kollhom ħajja u ħdura. Biex ixandru li ġust u il-mulej blata tiegħi u ebda ma jinsab fih. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien inxandru fil-għodu it-tiba tiegħek mulej u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Arfu il-kobor ta' Alla tagħna. Għatu widen smewiet għax se nitkellem. Ħatisma l-art il-kliem ta' fommi. Ħajinżel talimi bħax-xita u klimi bħal qtar tan-nida. Bħal irxiex fuq ir-raba jħaddar, bħal bexxa xita fuq il-ħxejjex. Jien isem il-mulej se nxandar,
Għarfu l-kobor ta' Alla tagħna. U il-blata tagħna perfett emilu u ġusti triqatu kollha. Ta' kelmtu Alla u ma jqarraqx u Alla ġust u sewwa. Ġibu ruħhom ħażin miegħu mhumiex iżjed uliedu. Minħabba il-għajb tagħhom kollu erq u tawwiċ dan an-nisel. Mulej, mela jekk il-mulej ta' fuqulu, ja poplu iblaħ u bla aqal. Mhux hu missierek li nislek u sawrek u għamlek poplu. Ftakar fil-jiem ta' dari, qis snin iż-żmien li gerbeb. Staqsi lil missierek u jurik li x-xjuħ tiegħek u jgħidulek. Meta Alla loli tal il-ġnus artijietom u firet il-bnedmin minn xulxejn. Għata limiti ta' art l-popli skontilat ta' u li Alla. Imma sem il-mulej u il-poplu tiegħu Ġakob il-wirt li messu. Farti mwarba ma risibu f'deżert waħxi u bla nies. U għat madwaru u għalmu u ħarsu bħal ħbub għajnejh. Bħal malajkla l-bejt tat-tajjar u tisseqer fuq il-frix tagħha. Ek, u mal-ġwina ħfirex u ħadu u refgħu fuqhom. Il-mulej waħdu kien il-mexxej tiegħu ma kellux miegħu Alla barrani. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Arfu il-kobor ta' Alla tagħna. Kemm hu kbir ismek mulej fl-art kollha. Mulej sit tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Inti qiegħed tissebħ tiegħek il-fuq mis-smewwiet. Int li s-sebħ tiegħek jannieħ fom it-tfal u trabi tal-ħalib. Inti li bnejt sur kontra l-edewa biex iġġib fix-xejn il-għadu u lil min iqum kontrik. Inħares lejn ismewwiet, emil subajk, il-qamar u il-kwiekeb li jent qiegħed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih? Ftit inqas mill-allata għamiltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu, qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Kollox taħt riġlejk qetlu, in-naċ u l-baqar kollha sa l-bejjem tax-xari. La safar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li terraq fil-baħar. Mulej sitana kemm huwa kbir ismek fl-art kollha. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Kemm hu kbir ismek mulej fl-art kollha. Inħaslu u tnatfu, neħħu l-ħażen ta' emilkom minn qudiem għajnejja. Iqfu mill-ħażen, talmu għamlu tajjeb, fittxu id-dritt, sewwu l-inġustizzi, iddefendu lil-tim, aqbżu għall-armla, imbatejjew u nirraġunaw fl-imkien jgħid il-mulej. Imqar jekk dnubietkom ikunu ħomor bħal iskarlat, isiru bojot bħal silġ. Imqar jekk ikunu ħommor bħal kremzi, isiru bojot bħal suf. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Ibedni minn kull għerq. Mix-xibka tan-nassab. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Missier, dniebt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek, żommni bħal wieħed mill-lavranti tiegħek. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael, għaliex ġi jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fil-modi fom il-profeti għad-disin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirietna u jiftakar fil-pat għaddejs tiegħu.
fil-ħalfa li ħalef lill-Abraham missierna li jatina. li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' Tul ħajitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija quddiemu. u inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu biex tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubithom. ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li batilna mill-oli żjara tax-xemx tiela. ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Missier, dniebt kontra s-sema u kontra tijek. Ma jistħoq lejx iżjed nissejjaħ ibnek, żomni wieħed mill-lavranti tijek. Inroddu ħajr lil Sidna Ġesu Kristu dejjem u kullimkien għaliex hu jsalvana. Fiduċja kbira nitolbuh u ngħidulu. Qiegħed magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Inna inżommu bla teba il-ġisem tagħna Qiegħed biex magħna l-Ispirtu Santu jista' jgħammar fih. qiegħed magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Għallimna natu ruħna għal ħutna sa minn kmieni. U il-ħin kollu matul il-ġurnata namlu kollox fir-rieda tiegħek. Ħeġġiġna dejjem biex infittxu il-ħobs li tatina int. Il-ħobs Il-ħobs li jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Tidħol għalina quddiemek ommok il-ken tal-midinbin. Biex fit-tieba tiegħek taħfrilna dnubitna. Jew fiskiet inresqu it-talbiet personali tagħna. Hekk partikolarment f'dan il-jiem nitolbu biex għall-għajnuna għal fuq it-tobba, in-nersis, il-morda għal dawk kollha li qegħdin jaħdmu biex iwaqfu din il-marda rrieqa. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. U Alla, inti tatina mezzi qaddisa sa minn din l-art stess, iddaħħalna f'sem fil-ħwejjeġ tas-sema. Kun int li tmexxina f'din il-ħajja u wassalna f'dak id-dawl li fih inti tagħmmar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Nafżawkom li issa se tiġi jinxandra wkoll il-Quddisa għalkemm qegħdin hawnhekk aħna s-saċerdoti fil-kappella se tiġi mxandra l-Quddisa fejn tistgħu issegwuha live fuq il-paġna tad-Djoċesi ta' Għawdex jew il-paġna il-Facebook page tas-Santwarju ta' Pina. Nħejju ruħna għal-Quddisa.
فينا مولاي لشتريفنا دولتيك بالفرج تالقلوب هنا لينا وفيس مكهلسنا السارات اللي جربنا في دنوب خلص لي شمولي فوق الموتي إن صالحتي هتحول إيدك ضايفي ونضفنا ميد بيات هارونا صابيش نيشو على ديم صافي افتكر fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Twajjeb u ħanin il-mulej iddu ma jadab u jader kollu tiba. Twajjeb ma kulħadd il-mulej tjubitu fuq kull ma għamel. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Inti Mgħallem tajjeb tagħna, mulej ħnina. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna, Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Til-Quddisja b'suffraġġju tal-mejjed bitol paċe. O Alla, inti tatina u mexxi u qaddisna biex sa minn din l-art stess iddaħħalna fis-sem tal-ħwejjex tas-sema. Kun int li tmexxina f'din il-ħajja u wassalna f'dak id-dawl li fih inti tagħmmar bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Elu il-ktib tal-profeta Mikea. Ira il-poplu tiegħek taħt ix-xettru tiegħek. Il-merħla il-wirt tiegħek. Maqtuwa għalija ġol foresta fil-qalba ta' ġnejna sabiħa. Jalla tira f'Basan u f'Gilad bħal fi żmien ta' dari. Urina eġubijietek bħal meta ħriġt mill-Eġittu. Min huwa Alla bħalek li jneħħi l-ħażen u jaħfer id-dnub lil-fdal wirtu u ma żamx il-kolla tiegħu għal dejjem għax lilu joġbu juri ħniena. U hu jerġa' iħenna lina jixħed ħżunietna taħt saqajh jarmi ħtijietna kollha fkeħ il-baħar. Ġib ruħek ma' Ġakob bil-fedeltà bil-ħniena ma' Abram bħal maħlift il-missirietna minn żmien il-kedem. Il-kelma tal-mulej Inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej b'qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek.
ħanin u twajjeb il-mulej. u li jaħfer dnubitek kollha, ifejjak il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħniena. ħanin u twajjeb il-mulej. Ma joqgħodx jitlewem magħna u anqas jinkorla għal dejjem, ma mexix magħna skont maħakkom ħtijietna, ma ħallasniex skont maħakka ħżunietna. ħanin u twajjeb il-mulej. Dak skebu huma ismewiet il-fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma min jibża minnu. Dak skemu mbiet il-vant mill-punent, ekku ibiet minna ħtijietna. ħanin u twajjeb il-mulej. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Ħankum u immur għand missieri u ngħidlu, Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kum. Għalli mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien il-Pubblikani u l-Midinbin kienu jersqu lejn Ġesu biħġarhom sabiex isimgħuh. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemmgu u jgħidu nies midinba jilqandu dan u jiekol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabola. Kien hemm raġel li kellu 2 tuliet. Iż-żgħir qal lill-missieru, Missier, għatini is-sem li jmiss lili mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid. Ma kinux għaddew iż ġranet meta iż-żgħir sar kollox u telaq minn beltu l-empajis imbiet. U hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajja mtajra. Meta ħela kull ma kellu, fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż u bagħtu fir-raba tiegħu jira l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimla u imqar bil-ħarrub li kien jiekol mill-ħnieżer imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu qal kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xaba u jien hawn qiegħed immur bil-ġuħ. Ħanqu u murant missieri u ngħidlu, Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistħoqlix iżjed li nissejjaħ ibnek, żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Dak qam u tela għalant missieru. Iżda kif kien għadu fil-bot missieru lemħu u tħassru u bġirja waħda ma rixteħet fuq onqu u bisu. U qallu ibnu, Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek? Iżda l-missier qal il-qaddejja tiegħu, Isa, ġibulu l-isbaħ libsa u xiddu ilu, libsulu ċ-ċurket f'sebgħu u s-sandli f'riġlejh, ġibu l-oġol li msemmen, waqtluh ħaniklu nagħmlu festa, għax dan ibni kien mejjed reġa' qam, kien mitluf u instab. U għamlu festa. Mela ibnu il-kbir kien fil-għalqa. U għawriġa lura kif wasal rib id-dar sema daqqu sfin. Sejjaħ wieħed mill-qaddejja u staqsih dak x'kien. Qallu dak hawn ħuk u missierek qatillu l-oġol li msemmen għax reġa' kisbu qawwiju sħiħ. U inkorla u ma rridx jidħol ġewwa, iżda missiera ħareġ jitolbu biex jidħol. U qallu wara, il-missier qallu, inni dawn is-snin kollha naqdik, kelmtek ma ksirtilek qatt, u kieku qatt tajtni ġidi lili biex nagħmel ikla u nifraħ ma' ħbibi. Imbagħad jiġi dan ibnek li bilalek ġidek man-nisa żienja u lilu toqtollu l-oġol li msemmen. Qallu missieru, ibni, inti dejjem miegħi u kull ma hu tiegħi huwa tiegħek. Imma kien meħtieġ li nagħmlu festa u nifirħu
għax dan ħuk kien mejjet u reġa' qam, kien mitluf u instab. Din hi l-kelma tal-mulej. Ifħil lilek Kristu. Ħuti jeżis nitolbu lill-Missier il-ħniena biex f'dana iż-żmien qaddis tar-Randan ixerred fuqna l-maħfra tiegħu u jilqana fih danu aħna u ngħidu għatina widem mulej u ħenna għalina. Għatina widem mulej u ħenna għalina. Għal-Knisja biex tkun sinjal u strument ta' maħfra lil kull bniedem nitolbu. Għatina widem mulej u ħenna għalina. Għal kull minu responsabbli mill-ħarsin tal-ġustizzja u għal min jaħdem biex tinżamm l-ordni u l-paċi fil-pajjiż nitolbu. Għatina widem mulej u ħenna għalina. Għazzazax li telkom id-dar jew li huma mċaħdin mill-imħabba tal-ġenituri nitolbu. Għatina widem mulej u ħenna għalina. Għalina li nħossuna midinbin biex ikonna l-kuraġġ inkumu u nerġgħu lura lejk b'impenn sinċir ta' ħajja nisranija nitolbu. Għatina widem mulej u ħenna għalina. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti missier twajjeb u ħanin, id-dumma tagħdab u kollok tieba magħna il-midinbin. Ilqa l-offerti tat-talb tagħna biex is-sem tagħna fis-sakrifiċċju waħdini ta' ibnek jaqlanna l-maħfra ta' dnubietna u dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal-dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit. Ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal-dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna umli u niedma qudiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti bid-nur tiegħi naħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Għalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat tifir glorja ta' ismu għat tiġi tagħna tal-Knisja mħazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex permezz ta' dan is-sagrament imqaddes ikonna l-frott tal-fidwa tagħna. Ħalli nrażnu il-ġibda tagħna għal-ħażen u naslu għal-premju tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżugħ ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Inti għas-saħħa ta' wliedek u għat-teġdid u s-safa ta' ruħhom. Għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jingdew bil-ġid li jgħaddi hekk li żied jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola ta' smewit, mbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola ta' smewit.
Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs. Radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Mulej tiegħi. ونذرك. دانو المستيرو tal-fidi. Għalek, aħna mnamlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xoġbok tilqana u qoddimek biex naqduk. U mitċokon tan nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u bid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf li mħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftana Marju, mal-isqfijiet kollha u mas-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek familja paċi li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn id-dinja. Għamel kif huma bil-magħmudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusep Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li tritint kif is-sema hekk dafrat. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfru lilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tiegħek hija salma qawwa l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek. Kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u bid-dem qaddis tiegħek. Eħlisni mneħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux titporta fis-saqaf tiegħek iżda tgħid kelma waħda u ruħi tkun mifhema. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nitolbu. Itqarbina mqazza li għamilna mulej, twassal il-ħidma tagħna fil-qiegħ ta' qalbna u b'qawwa kbira timlina b'kull ġid. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Ir-Roddu ħajt il-Alla. Jew flimkien ngħidu tlieta Avamarijiet lill-Omna Marija biex tkompli jiżżomm ħarsitna fuqna, fuq pajjiżna, fuq id-dinja dan il-monument hekk partikolari. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlab għalina mill-min,
issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina ħdebin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina ħdebin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Infaħru lil Marija, tal-law tal-bledmin, nannura l-izbaħanja, bil-fer tal-usafi, Marija omħalina, qalbna nitolbu